Id-Dipartiment tal-Artijiet Annimal Politiku li tul is-snin baqa' jkaxkar b'numru ta' problemi li mistennija jaraw tmiemhom bit-twaqqif ta' awtorità minflok l-istess dipartiment. Sistema imperfetta li tul is-snin qatt ma tranġat, forsi minħabba li b'xi mod dejjem komplit taħdem jew għall-benefiċċji ta' min seta' jagħmel użu mill-istess nuqqasijiet. Dipartiment li kif spjegana l-President tal-Kamra tal-Periti Christopher Mintoff għandu problemi ewlenin. L-ikbar problema li għandha l-Lens hija li ma tafx eżatt li martijiet għandha. Ġifieri importanti li jsir eżerċizzju darba l dejjem biex tikkonkludi ir-riċerka li għandha tal-artijiet. Daw inkludu wkoll artijiet li għandha ċens fuqhom, ħafna minnhom li spiċċaw għand il-Lens wara li naqdet mal-artijiet tal-Knisja u li għadna sal-lum maħniex ċerti fejn jispiċċaw. Fil-fatt Mintoff isostni li bin-numru kbir ta' artijiet tal-Istat li l-valur tagħhom ilaħħaq il-biljuni l-unika soluzzjoni hija li tkun adottata sistema diġitali. Barra minn hekk innota kif id-Dipartiment tal-Artijiet sissa kien istituzzjoni reattiva għal dak li jiġri madwarha mingħajr direttiva jew aġenda preċiża. La darba jkun hemm awtorità, jiena nimmaġina li mbagħad l-awtorità jkollha ċertu direzzjoni ta' x'għad tagħmel biha l-art. Tinċentiva ċertu proġetti u tuża l-art pubblika għal benefiċċju tal-pubbliku. Barra minn hekk sostna li l-awtorità l-ġdida għal kuntrarju tad-dipartiment m'għandix isserraħ fuq direzzjoni amministrattiva mill-politiku. Ġifieri li timxi lejn awtorità fl-aħħar mill-aħħar ħażid it-trasparenza, ħażid ċertu direzzjoni u anke ċertu policies u ċertu proċeduri li jkunu standard għaliha ħażommhom throughout. Din hija xi ħaġa ta' importanza hekk kif amministrazzjoni politika ddum 5 snin, filwaqt li użu ta' art la darba kommessa idum l-20 ta' snin. U peress li limitata, importanti li l-art intuża b'mod strateġiku u intelligenti. L-iktar ħaġa li nara importanti hija li jkun hemm aġenda ta' x'ħajsir bl-art pubblika. La darba jkun hemm ċertu idea olistika u ċertu programm kemm il-professjonist, kemm l-individwu, kemm min jixtieq jinvesti, kemm min għandu bżonn, ikun jista' ikollu sors wieħed fejn jkollu ċertu feedback. Għaldaqstant Mintoff iħares il-qudiem biex jara kif se tkun żviluppata din l-awtorità ġdida u aktar awtonoma. Issa tkun interessanti ħafna x'ħajkunu l-parametri li jingħataw l-awtorità ġdida u l-give feedback ta' kif ħa taħdem u jekk nistgħu ngħinu b'xi mod jew ieħor. Biex titwaqqaf din l-awtorità kif jgħid il-Prim Ministru Joseph Muscat se tissejjaħ konsultazzjoni pubblika biex pajjiżna jasal għal liġi ċara u aġġornata.